Mill-ġimgħa d-dieħla aktar minn 300 persuna b'diżabilità se jibdew jirċievu benefiċċju ġdid, dan b'investiment ta' aktar minn 175,000 euro li f'sena mistenni jitlaq għal madwar 1,300,000 euro. Dan ir-raba' livell ta' assistenza mħabbar fil-budget 2026 huwa mirat lejn persuni bi grad ta' diżabilità li laqja baxxa u lanqas medja u li sa issa ma kienu qed jingħataw ebda xorta ta' għajnuna. Il-benefiċċju jirrikonoxxi diżabilitajiet fiżiċi u oħrajn moħbija. Id-detalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal, Michael Falzon, u l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat, Giulia Farrugia. Id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru għall-Politika Soċjali, George Cremona, spjega li l-persuni eliġibbli kollha deru quddiem bord magħmul minn bosta professjonisti li jevalwa l-każijiet u tal-punteġġ meħtieġ. Jekk iġibu punteġġ ta' 30% u 44.99% se jkunu eliġibbli għal benefiċċju għal diżabilità li jitħallas bi 8 euro u 46 ċenteżmu fil-ġimgħa. Kompla jispjega li aktar ma jogħla l-punteġġ, aktar jiżdied il-benefiċċju. Dan huwa ir-raba' livell. Hemm imbagħad it-tielet livell li huwa l-assistenza għal diżabilità, it-tieni livell huwa l-assistenza għal diżabilità severa u l-ogħla livell għal dawk il-persuni b'diżabilità li ma jkunux jistgħu assolutament jaħdmu teżisti l-assistenza miżjuda għal diżabilità severa. Il-Ministru Michael Falzon qal li dawn it-310 benefiċjarju qed jingħaqdu ma' eluf oħrajn li fl-aħħar ġimgħat bdew jirċievu żiediet fil-benefiċċji tad-diżabilità kif imħabbar fil-budget. Sostna li lan huwa li s-sistema ta' assistenza tkompli tkun aktar ġusta u inklusiva u tindirizza realtajiet li sa issa ma kinux koperti. Il-Ministru Giulia Farrugia saħqet li l-budget 2026 jirrappreżenta l-akbar investiment li qatt sar fil-qasam tad-diżabilità u qalet li dan il-benefiċċju l-ġdid ifisser aktar serħan il-moħħ, stabilta u dinjità għal persuni b'diżabilità u għal familji tagħhom u juri l-impenn tal-Gvern li ma jħalli lil ħadd jaqa' lura. Intant il-benefiċjarji diġà ġew identifikati u marfa bitra personalizzata. Il-ħlas jiġi ddepożitat fil-kont bankarju sal-24 ta' Jannar, inklużi l-arretrati mit-3 ta' Jannar il-qudiem. L-applikazzjonijiet jistgħu jsiru fuq is-sit tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali www.socialsecurity.gov.mt.